it-tfal bl-awtiżmu huma madwar 160 darba iktar f'riskju li jmutu barqa meta mqabbel ma' tfal oħrajn. Mix-xahar id-dieħel se jibda proġett pilota ġdid ta' sigurtà fl-ilma għal tfal bl-awtiżmu li għandhom bejn it-3 u l-5 snin. Il-programm se jsir fuq medda ta' 10 ġimgħat u taħriġ se jiġi ipprovdut minn coaches ikkwalifikati. Is-sessjonijiet se jibdew jingħataw f'pixxini msaħħna fuq ġewwa. Il-psikjatra ta' tfal Lorena Zoppardi spjegat li l-iskop tal-proġett huwa li apparti li jsaħħaħ is-sigurtà fl-ilma tfal bl-awtiżmu, itejjeb il-ħiliet tagħhom u tal-ġenituri f'daw iċ-ċirkostanzi li jistgħu jkunu fatali. Dr. Zoppardi qalet illi sessjonijiet bħal dawn jgħinu sabiex tiżdied il-possibilità illi tfal jiksbu u jżommu dal-ħiliet fit-tul. Allura, waħda mill-iktar affarijiet importanti biex aħna nipprevjenu li tfal bl-awtiżmu jerqu huwa l-awareness u l-edukazzjoni li minn eta żgħira jkollhom dawk is-skills li kif japprovuċjaw l-ilma, kif joqogħdu attenti, kif jgħumu u speċjalment ukoll nagħlmu l-ġenituri tagħhom fuq il-water safety ukoll. Il-programm magħmul biex juża metodi adattati għal bżonnijiet sensorjali ta' komunikazzjoni u għat-tagħlim ta' tfal kif spjegat il-head coach ta' Just Keep Swimming Malta Lien Xwire Pungaro. Bħala coach li naħdem ma' tfal bl-awtiżmu, nemmen li dal-proġett huwa importanti ħafna minħabba ovvjament ir-riskju għola li jistgħu jerqu. U dan ovvjament ħajati skills mhux biss lit-tfal bħala water safety imma wkoll lill-ġenituri u bekk ikun hemm inqas dan ir-riskju li jerqu. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia qalet li dal-proġett jidħol kexxun mal-Viżjoni Malta 2050 għax fost oħrajn jikkontribwixxi sabiex jitnaqqsu l-inugwaljanzi soċjali, jappoġġja l-awtonomija u s-sigurtà tat-tfal u jinkoraġixxi is-sem attiv tal-ġenituri fil-komunità. Għandna każijiet ta' tfal illi jerqu dejjem hija sitwazzjoni ta' ġenituri li ngħidu li stajna konna aħna f'sitwazzjoni bħal dik. L-istatistika turina li tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu għandhom 160% aktar ċans illi jispiċċaw jerqu jekk ma jkunux imħarġa fl-hawn. L-applikazzjoni tistgħu jsiru online mill-website tal-Ministeru għall-Inklużjoni. L-applikazzjonijiet jalqu fl-20 ta' frar li ġej.